fil-firxa tal-eliqin mill-ġonna siġar frott mill-araq tal-barriri xogħolna jrott it-talb l-ismewit. Raġel umli u b'vuċi tad-deb. Hekk kien deskritt il-kantant Tony Camilleri magħruf bħala il-Bayzo li il-ħamis ħalla din id-dinja fl-età ta' 70 sena. Aħbar li ħażdet lil bosta u li ħalliet vojt kbir fix-xena mużikali Maltija. Il-kanzunetti tiegħu bil-lirika Maltija għadhom isaħħru lil bosta sal-lum il-ġurnata. Fosthom il-kanzunetta Qalu li raw. Fil-memorja ta' bosta se jibqa' magħruf għan-noti li paxxa l-udjenza bihom fir-rock opera Ġensna. Id-Direttur ta' Ġensna Joe Galea b'dema f'għajnejh irrakkonta l-biberija tiegħu mal-Bayzo u l-karatteristiċi sbieħ li kien muni bihom. Il-Bayzo bħala hija bniedem ġentlom, ġenwi, edukat, jobdi fix-xogħol tagħna l-biċċa kbira min jaf kemm għajjat ma' MaryRose u miegħu. Imma jbaxxillek rasu hekk iħares lejn l-art isu mistħi dejjem u jagħmel dak li tajtu. Kelma kontra xi ħadd qatt ma smajtu jgħid asħabu l-kantanti jew l-membri tal-kor fuq 200 ruħ. Kien maħbub minn kulħadd. Il-kantanta MaryRose Mallia li stet magħna il-mument ta' qabel tibda is-serata ta' Ġensna. U l-Bayzo kien jeċita ruħu quddiem in-nies għax ried dejjem jagħti his 100% u kien minn għalih li mhux se jagħtiha dil 100%. Tant kien umli li ma kellux fiduċja fih innifsu li se jagħti. Mbagħad jiftaħ ħalqu u jimmeżmerizza l-kulħadd. Bdieqa li ma bħala ġew qalilna li t-tlieta li ġej kien qed iħejjilu sorpriża. Qal li ma jistax jemmen li minflok se jkun qed jagħtih l-aħħar tislima. Is-sorpriża hija li nhar it-tlieta li ġej kellu jiġi kolandi. Xkonti li ma narah minn meta ħall-premju San Pawl il-Baħar u kien ċempil għalli tiġi ġus. Għadlu x'ma niġix. U Pawlu għalli ħantu ilu sorpriża. Saqsejtu x'jikol u ma jkollx għax naf li dal-aħħar kien fuq treatment mediku. Sewwa għatlu ħalli fidi. Ġab bdejt nipprepara. Xin il-bira tkellimna jien u Pawlu fil-għaxija. Għatlu jill-estate kollox. Sammru l-funeral. U għalih kellu messaġġ. Itlob għalina Tom. Eżatt. Strieħ fil-paġi. Tony Camilleri se jkun qed jingħata l-aħħar tislima it-tnejn fit-3:30 ta' filgħaxija fil-knisja parrokjali ta' San Pawl il-Baħar. Tislima lil waħda mill-isbaħ vuċijiet bl-ilsien li tagħtu ommu. Fejn mort tistaqba qed nibtot kif tlaqtu tiltna tnejn bil-mod nitlob kuljum